Is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia spjega li l-Bord tal-MEPA huwa maħtur għal 3 snin u l-kuntratt ta' kull membru ma jistax ikun imġeddet għal aktar minn 7 snin. Saħaq dwar l-importanza ta' dan il-Bord li se jkun qed jaħdem għar-riforma tal-MEPA biex is-setturi tal-ippjanar u l-ambjent jinqasmu f'żewġ entitajiet differenti. Fuq din l-inizjattiva l-Bord tal-MEPA se jkun ikkonsultat b'mod regolari. Is-Segretarju Parlamentari qal li se jkunu qed jitħabbru wkoll ċerti innovazzjonijiet flimkien ma' sejħiet ta' interess għal proġett kbir li huwa ippjanat fix-xhur li ġejjin. Dal-proġett diġà kienu saru diskussjoni dwaru qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Michael Farrugia qal li dan se jkun proġett xi ftit differenti għal pajjiżna iżda li f'pajjiżi oħra diġà qed jitħaddem. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia ħabbar lil perit Robert Musumeci ġie maħtur bħala konsulent dwar l-istruttura u r-riforma tal-MEPA. Michael Farrugia ħabbar ukoll li fil-ġimgħati li ġejjin il-Bord tal-MEPA se jkun qed jiltaqa' darbtejn fil-ġimgħa biex tkun indirizzata l-problema tax-xogħol blura. Waqt l-istess laqgħa tkellem ukoll iċ-Chairman il-ġdid tal-MEPA Vince Cassar u qal li hemm bżonn tinħoloq sinerġija bejn il-Bord kollu flimkien mal-Environment and Planning Commissions u bekk ikun magħruf jekk hemmx bżonn jinbidlu xi policies fl-istess ħin li jkun hemm ukoll interpretazzjoni ta' dawk il-policies li diġà jeżistu.